Cyrus Enger rebaħ l-elezzjoni każwali biex jieħu post Miriam Dalli fil-Parlament Ewropew u kien elett fis-sebgħat b'vantaġġ ta' 2115 il-vot aktar mill-aħħar kandidat li kien tfadal fil-lista Joseph Caruana. Il-kandidati l-oħrajn li tefgħu in-nomina tagħhom għas-siġġu fil-Parlament Ewropew kienu Felix Busuttil, Mary Gauci, James Grech, Robert Micallef u Lorna Vassallo. Minkejja li issa sappostu bħala membru parlamentari Ewropew ġdid, fl-ewwel reazzjoni tiegħu Enger infex f'attakk kontra sħabu l-MPs Maltin li skontu qed jaħdmu kontra pajjiżna. Dan meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet ta' Net News dwar se jkun qed jagħmel biex jara li isem pajjiżna ma jibqax jidher taħt lenta ħażina kif sfortunatament ġara f'dawn is-7 snin ta' Gvern Laburista. Minflok u attakka lil dawk l-MPs li qed jaraw li f'pajjiżna tirrenja is-saltna ta' dritt, iżda ma jinkwetax li bid-deċiżjonijiet li ħadu il-mexxejja tal-Gvern u l-Partit Laburista isem pajjiżna spiċċa tappan. Li inkwetani huwa l-fatt illi mhux is-sitt MPs Maltin kollha jiġbdu l-istess ħabel ta' pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Madankollu f'nifs ieħor u stess ammetta li fl-aħħar xhur sar il-ħażin. Qabel l-elezzjoni tas-sena li għaddiet, Cyrus Enger kien diġà esprima x-xewqa li jikkontesta l-Parlament Ewropew fl-elezzjoni tal-2014. Madankollu 6 snin ilu u kien sfurzat jirtira l-kandidatura tiegħu wara li kien insabħati fil-qorti li xerret materjal pornografiku u kien ġie kkundannat sentenza ta' priġunerija sospiża l 2 sentejn.